Però jekk tistaqsini jekk għax kelli xi pressure. Forma ta' pressjoni. Definitely not, no, għastaddi li minn rasi li xi ħadd ħajġi kellmek biex ma tinvestigax dak jew tinvestiga liħor. No. Dan kien il-kliem li wassal l-eks-kummissarju tal-Pulizija John Rizzo meta kien mistoqsi tul il-programm Profili jekk għadx kellu pressjoni politika biex jinvestiga jew ma jinvestigax xi każijiet partikolari meta kien kummissarju tal-Pulizija. John Rizzo qal li meta kienu kummissarju kienet kważi dejjem issir laqgħa mal-midja kull xahar biex ikun hemm trasparenza fil-ħidma tal-Pulizija. Konna noħloq pereżempju nżomm konferenza, meeting kull xahar għall-membri kollha tal-midja. Okay. Kollha. Kien jiġu hemm l-offiċċju tiegħi li għamilna sija twal ġranet darba fix-xahar. L-eks-kummissarju llejla se jitkellem ukoll fuq tfulitu kif daħal fil-korp x'riformi wettaq u kif wara kollox kien iħares u jiffaċċja l-isfidi partikolari ta' dak iż-żmien. L-intervista ta' James Aronellul flimkien mal-eks-kummissarju tal-Pulizija John Rizzo se tixxandar il-lejla fid-9:15 fuq Net Television.